From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Natu bidu għaldina l-Ewkaristija fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. U l-odwa tajba lil kulħadd l-aħwa. Illum ninaqdu mal-Knisja li qiegħda tiċċelebra l-festa ta' San Luqa l-Evanġelista. San Luqa kien dak li ssieħeb ma' San Pawl u fir-rakkont tiegħu fil-Atti tal-Apostli miktubin minnu hemm żewġ kapitli, kapitlu 27 u kapitlu 28 fejn jirrakkonta in-nawfraġġju ġewwa Malta. Jew ninaqdu ma' dan l-Evanġelista, ma' dan li irċieva l-Ispirtu ta' Pawlu u huwa wkoll evanġelizza, wassal lil Kristu lill-oħrajn. Għalhekk nistidinkom biex fil-bidu ta' dina ċ-ċelebrazzjoni nitolbu maħfra lil mulej ta' kemm il-darba nqasna milli aħna wkoll inwasslu lil Ġesu lill-oħrajn. Mulej aħfirli ta' kemm il-darba l-ewwel wieħed jiena inqast milli nagħmel dan. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Aħfirli mulej Ġesu ta' kemm il-darba jiena żgwidajt lill-oħrajn, speċjalment il-poplu avdat fidejna is-saċerdoti u żgwidajthom mit-triq it-tajba. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Aħfirli mulej Ġesu ta' kemm il-darba ipritkajt lil innifsi iktar milli lilek. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Jew nigglorifikaw lil Alla u ngħidu glorja l-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk imberkuk, nadurawk natuk ġieħ, irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Alla binin Missier, inti li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna lina, inti li tneħħi d-nobiet tad-dinja il-qattalb tagħna, inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex intu waħdek qaddis, intu waħdek mulej, intu waħdek l-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna inti għażilt il-San Luqa biex bil-kelma u l-kidba ixandar il-misteru
tal-imħabba tiegħek lill-foqra. Ħares il-dawk li tajthom il-ġieħ ta' wliedek u żommhom sal-aħħar qalb waħda u ruħ waħda u għamel lill-ġnus jaraw is-salvazzjoni tiegħek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u isaltan mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, dema ħabb aktar lid-dinja u ħallini u mar it-Tessalonika. Crescens mar il-Galazja, Titu id-Dalmazja. Luqa waħdu baqa' miegħi, ħu lil Marku u ġibu miegħek għax hu jiswili ħafna għall-ministeru. Lil Tikiku battu Efesu. Meta tiġi ġib li miegħek il-mantar li jiena ħallejt fi Troas għand Karpu. Ġib ukoll il-kodba, l-aktar il-parċmini. Alessandru l-Brunzar għamilli ħafna ħsara. Il-mulej iħallsu skont ma għamel. Oqgħod attent minnu intu ukoll, għax huwa fixkel ħafna il-kliem tagħna. Fl-ewwel difiża tiegħi ħadd ma kien miegħi, kulħadd ħallini, jalla ma jkunx madud kontrihom. Imma l-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali, ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Flimkien, ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Kull ma milt irrodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Flimkien, ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Huma jarfu lill-bniedem il-qawwa tiegħek u s-sebħu l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek is-saltna żminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Flimkien, ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel, qrib il-mulej lejn jkun min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-snewwa. Flimkien, ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Jiena għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Il-qari huwa mill-Vanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Wara dan, il-mulej għażel 72 oħra u bagħthom 2 qablu f'kull belt u post fejn kien se jmuru u qalilhom il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema huma ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Morru, araw, jiena qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lil pub. U tiħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas riq. U fit-triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn intom tidħlu l-ewwel għajdu is-sliem il din id-dar. U jekk fiha jkun hemm min iħobb is-sliem, jistrih is-sliem tagħkom fuqu. Jekk le,
it-tislima terġa' lura għandkom u wibqgħu għandik il-familja kulu ixorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja għall-oħra u f'kull belt li fiha tmorru u jilqawkom kulu dak kollu li qegħdulkom qudiemkom. Fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies għajdulhom is-saltna ta' Alla wasslitilkom. L-aħwa din hija l-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. It-talim tal-Evanġelju li naddafna minn ħtietna. Se naqsam magħkom il-ktieb li darba qrajt jismu Strength to Love ta' Martin Luther King. Illi nħareġ fl-1963 u meta rajtu dan il-ktieb personalment lili sawwatni ħafna. Għaliex? Għax fil-pritki li jagħmel Martin Luther qabel ma nqatel jitkellem fuq in-nuqqas ta' xhieda għal Kristu. U jurini kemm anke jien l-ewwel wieħed avolja jiena saċerdot, jiena Franġiskan, jiena wkoll ingrat ħafna lejn dan Alla li tani dan il-privileġġ. Meta Martin Luther King f'dan il-ktieb jistaqsi pereżempju fejn huma l-insara, jistaqsi fejn hija l-ħeġġa tal-insara u jgħid għaliex għamilna mill-Knisja klabb soċjali sekulari. Jgħid ukoll għaliex irriduċejna il-fidi għal nar ta' ħadd biss, mhux kulħadd jerġa'. U tiġi din il-liturġija llum il-Knisja li tippreżentalna il dan l-Evanġelista, il-San Luqa. L-Evanġelista li datwilet fl-ewwel seklu ġewwa Antjokja, il-ġenituri tiegħu kienu pagani imma dan ikkonverta. U mhux biss issieħeb ma' Pawlu, San Pawl li kien diġà qed jagħmel ħitt fil-predikazzjoni tiegħu. U da San Luqa kiteb mhux biss il-Vanġelu mibni fuq il-predikazzjoni ta' dan il-qaddis Pawlu, però kiteb ukoll l-Atti tal-Apostli. U x'hemm fl-Atti tal-Apostli insibu tarif l-ewwel tal-ewwel żminijiet tal-Knisja. U nsibu wkoll il-mawra ta' San Pawl, il-vjaġġ tiegħu lejn Ruma. U iddedika żewġ kapitli, is-27 u 28 tal-Atti tal-Apostli għal ġrajja unika tan-nawfraġġju fuq il-Gżejjer ta' Malta. Jella li xu jgħid li kien ma' Pawlu meta il-ġifen inkalja fuq il-Gżejjer tagħna. U smajna wkoll illum fil-Vanġelu miktub minn dan il-qaddis li qegħdin niċċelebraw il-festa tiegħu. Jgħidilna il-mulej jażel 72 dixxipli tiegħu u bagħthom 2 qablu f'kull belt biex jippreparaw iħejju it-triq u qalilhom morru ipritkaw. U biex jgħidu wkoll in-nies il-bżonn ta' aktar ħaddiema fil-għalqa tiegħu. Qalilhom però avżhom donnu qed jafżan kellilna wkoll illum qed nibatkom bħala ħrief qalb lil pup. Hemm barra sa ssibu l-lupu li jipprova jiblakom, jaħtafkom. Qalilhom ukoll tieħdu xejn magħkom għat-triq u f'kull dar li tidħlu għajdula is-sliem lil din id-dar, slim, il-paċi. U dik il-familja li tilqakom tipprovdilkom ukoll l-ikel l-għajxien. Qalilhom ukoll il-predikazzjoni tagħkom titkun ukoll imsawra
fejqan. Fejqu l-morda u n-nies għajdulhom is-saltna Talla waslitilkom. U din hija l-aħbar tal-lum l-aħwa. Illum kemm San Pawl, kemm Luqa l-Evanġelista, kemm Ġesu Kristu fil-qari tal-lum jgħidilna preparaw ruħkom. Is-saltna Talla waslitilkom. Dan huwa xogħolna il-ħaddiema li aħna nwasslu din il-kelma, din l-aħbar it-tajba, din il-kerigma. U sa nagħlaq b'dak il-mibki Papa Franġisku meta ġie Malta u ltaqa' ma' ħutu l-Ġiżwiti għalilhom hekk. Għalilhom church will become smaller. Il-Knisja se tiċkien, but more humble, ma iktar sa tkun umli and authentic u autentika. And may lose many privileges u jistijat il-kas li titlef il-privileġġi. Għalilhom ukoll il-Knisja tidra tgħix f'Ewropa li qiegħda tixjieħ. Il-vokazzjoni tal-Knisja mhijiex fin-numri ta' min jissieħeb magħha, imma l-vokazzjoni tal-Knisja hija fil-ferħ, fil-mod kif tesprimi lilha nnifisha fl-evanġelizzazzjoni. Li aħna l-dan Ġesu Kristu inwassluh bil-ferħ lill-oħrajn. U jfakkar kemm il-darba f'dak li kiteb San Ignazju ta' Antjokja lill-komunità tal-Efesin. Jgħidilhom ħanajda bl-Ingliż kif sibta jiena. It is better to keep silence and be a Christian than to talk and not to be. Jiġifieri, aħjar tkun sieket, fommok sieket, u turi li inti nissirani milli titkellem u turi li m'intix. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Fit-talbiet ngħidu flimkien isma' mulej it-talba tagħna. Isma' mulej it-talba tagħna. Illum inkomplu nitolbu għall-insara imxerda mad-dinja kollha, speċjalment l-insara li huma ippersegwitati, ittorturati fi żmienna, sabiex aħna nagħmlu mill-istorja tas-salvazzjoni imxandra minn Salluqa l-istorja tal-umanità. Nitolbu Isma' mulej it-talba tagħna. U nitolbu wkoll għal dawk li huma strumenti tal-paċi fid-dinja tal-lum. Ħalli avolja isibu ruħhom qalb lil pub kif smajna illum, però jqawwa qalbhom bit-tama fik. Nitolbu. Isma' mulej it-talba tagħna. Nitolbu ħafna għat-tobba, għall-infermiera, għal daw kollha li jieħdu ħsieb il-morda tagħna, sabiex l-istudji tagħhom iġib il-qoddim is-saħħa tal-bniedem u jgħinuhom itaffu id-batija. Nitolbu. Isma' mulej it-talba tagħna. U għalina l-koll li ninsabu llum nipparteċipaw minn din l-Ewkaristija, ħalli iżomna sħaħ fit-talim tal-Apostli u f'din il-għaqda ta' bejnietna. Nitolbu. Isma' mulej it-talba tagħna. Fiskiet namlu it-talba tagħna. U dawn it-talbiet nitolbuhom bi Kristu Sidna. Amen. Amen.
Jew nitolbu l-aħwa ħalli dan is-sagrifiċċju joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej bis-saħħa tad-doni mqazza tiegħek. Għatina li aħna naqduk bi-spiritu ħieles biex daw l-offerti li qegħdin nagħmlu llum fil-festa ta' Salluqa jiswew għal-fejqan u l-glorja tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu nubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. L-aħwa hija ħaġa verament sewwa u xierqa li aħna llum inġbarna biex iroddulek il-ħajr. Inti rid li l-Knisja titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli u tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja ħalli tagħti lill-bnedmin xhieda tal-ħajja tas-sema. Ejjew issa ninaqdu mal-qtajja tal-anġli u flimkien magħhom infaħruk u ngħidulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Mulej, inti l-qaddis, l-għajn ta' kull dusija. Nitolbu l-barka tiegħek fuq dan il-ħobs u dan l-inbit u għamel li jsiru għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz. F'dik il-lejla meta Ġesu kien imdawwar mal-aħwa, ħafideħ il-ħobs. Għamel talba ta' ratti l-ħajr birek u qasam. Imbagħad newwilulhom u qalilhom: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Imbagħad meta l-ikla waslet fit-tmiem, Ġesu ħall-kalċi fl-idejn imbirka tiegħu, għamel talba ta' ratti l-ħajr birek, newwilulhom u qalilhom: ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha u għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan huwa l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. U dak li qegħdin niċċelebraw illum huwa t-tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Aħna noffrulek mulej dan il-ħobs li jagħti l-ħajja u dan il-kalċi li jsalvana. Miċ-ċakon tagħna nitolbu illi l-Ispirtu jaqadna ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem bil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej ftakar fil-Knisja imxerda mad-dinja kollha, nitolbu għall-insara persegwitati u għall-umanità li qiegħda tbati minħabba gwerer. Nitolbu għall-Papa Leone 14, għall-Arċisqof tagħna Charles, għall-Isqof Joseph u l-Isqof Anton, għas-saċerdoti, għall-missjonarji u għall-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien u fil-mejtin, daħħalhom fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll, għatina l-wirt tal-ħajja ta' dejjem ma' Marija, ma' San Giuseppe, ma' l-Apostli, ma' San Luqa u l-qaddisin kollha li jgħixu ħbib tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox,
flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew l-aħwa maqudin flimkien indawru l-ħarsa tagħna li Alla l-Missier u nitolbuh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema gda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Mulej f'din it-talba tlabniek ħlisna mid-deni u fit-tieba tiegħek għatina l-paċi li għandna bżonn fid-dinja tagħna biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa mill-inkwiet. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Il-mulej li l-apostli kien jgħidilhom ejjew għandi għax jiena nagħtikom is-slim. Tħares lejn dnubietna mulej imma ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li inti trid fiha. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew bħall-aħwa nagħtu l-paċi lil xulxin. Najdu flimkien ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla li jneħħi dnubiet tad-dinja ħenni naħna li ġejna mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu u Alla li tista' kollox għaddisna bl-ikel li tajtna mill-artal tiegħek. Qawwina fil-fidi tal-Evanġelju imxandar minn Salluqa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u natu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li jitħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Alla tagħna sma' talbtana ħlessejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talbtana, Ġesu twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi ħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw l-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġelu Gabriel ħabbar lil Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Is-sliema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti omna, għalik ismat tal-btana Ġesu twilet għalina, li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha l-iktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ, meta Marija marret iżżur il-qariba tagħha Sant Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti omna, għalik ismat tal-btana Ġesu twilet għalina, rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru minn tal-ferħ meta Sidna Ġesu twieled fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik ismat tal-btana Ġesu twilet għalina, rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil binhom Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik ismat tal-btana Ġesu twelet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ, meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikull li trid int, fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Is-slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbierek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, urina l-inti omna għalik ismat tal-btana. Ġesu twelet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina, Silim għalik Sultana, Om tal-ħnina ħajja ħlewwa ta' matana Silim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina, urina wara dan it-turfnament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Tlopalina qaddisa Malla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa, bissirna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om bila teba. Itlob għalina. Om li tistħoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-apostli.
Itlob għalina. Sultana tal-martiri, Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-verġini, Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mlisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella is-sema, Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-familja, Itlob għalina. Sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisa Malla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu, għati lilna għaddeja tiegħek mulej Alla, nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. Bl-interċessjoni tal-imqazza Glorjuża Marija Verġini Glorjuża, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu għawalla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern, ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, Silim għalik, ħarris tal-feddej, arus tal-Verġini Marija, li l-Alla fdalek il-libnu, fik Marija għadet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja u l-ħniena u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martiri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Salluqa l-Evangelista, Itlob għalina. u intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina li nqimuk u nqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla, veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem ażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-Kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uomm, imbirek San Giuseppe l-Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.